Aktar mal-pajjiż qiegħed f'inċertezza dwar l-elezzjoni, aktar il-Prim Ministru qed ikompli qajjem mistoqsijiet. Dak li issa huwa drawwa ta' kull nhar ta' Ħadd, jiġifieri l-intervent ta' Robert Abela permezz ta' attività politika jew intervista imqar bit-telefon fuq il-Midja Laburista, il-ħadd filgħodu ma saritx. Dan kompla żied mal-mistoqsijiet ta' ħafna dwar jekk il-Prim Ministru hux beħsiebu jsejjaħ elezzjoni bikrija jew le. F'intervent qasir li għamel fuq it-televiżjoni il-ħadd stess, l-editur tal-Malta Today, Kurt Sansone, ukoll insista li Robert Abela għandu jaqta' din l-inċertezza kemm jista' jkun malajr u jkun ċar dwar dak li se jiġri b'rabta mal-elezzjoni. Impoġġilek li ma hija l-aktar tema li fl-opinjoni tiegħek edha toltok. Issa m'għandix elezzjoni ġenerali għaliex dik jista' jagħti il-każ. Dik il-Prim Ministru. Mhux hekk dik nitkellmu fl-arja biss. Però importanti naħseb il-Prim Ministru jekk m'għandux intenzjoni jagħmilha din is-sena jaqbad u jaqtala rasa darba dejjem biex nitlu għall-perjodu tal-miliet kulħadd relaxed u speċi ngawdu il-festi jekk m'għandux moħħu jagħmilha dis-sena. Nies fil-qasam tan-negozju li jkunu qed jistennew l-istaġun tal-miliet u l-beħ ta' Black Friday bħal manna qed jgħidu li l-Prim Ministru qed ikompli jinki lil ħafna b'nuqqas ta' stqarrija ċara dwar meta se jsejjaħ elezzjoni. Abela qed jaqla wkoll ħafna kritika mill-korpi kostitwiti li qed isostnu li nuqqas ta' kjarezza min-naħa tiegħu qed ixekkel in-negozju u qed joħloq instabilità. Dan anke fl-isfond ta' daqqa kbira li ħadu fl-aħħar xhur bosta ħwienet u negozji f'pajjiżna minħabba l-pandemija.